Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista għamel kisbiet kbar f'dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Qal li dawn l-elezzjonijiet rebħuhom dawk li għandhom femiet differenti li votaw lil Partit Nazzjonalista l-ewwel darba, li fil-Partit Nazzjonalista jaraw alternattiva l ħażen li qalet jinkixef fil-qrati u wkoll dawk il-Laburisti li qal huma imweġġajn. Dr. Gregg qal li dawn l-elezzjonijiet rebħuhom ukoll in-nazzjonalisti li dejjem imxew wara l-bandiera glorjuża tal-Partit Nazzjonalista. Komplejajt li llum il-Partit Nazzjonalista għandu maġġoranzi ġodda f'San Pawl il-Baħar, il-Mosta, il-Fontana Għawdex, San Ġwan, is-Siġġiewi, l-Imsida, iż-Żebbuġ, Għawdex, waqt li qal kiseb ukoll maġġoranzi relattivi fil-Mellieħa u f'Birkirkara u maġġoranza ġdida fil-Gżira Awċija. Il-Kap Nazzjonalista qal li dawn il-kisbiet saru waqt li f'lokalitajiet oħrajn il-Partit Nazzjonalista żied is-siġġijiet u saħħaħ il-voti li ġab. Qal li bħalma l-Partit Nazzjonalista bena maġġoranza nazzjonalista f'ħafna lokalitajiet jinsab determinat li jkollu maġġoranza nazzjonalista mal-pajjiż kollu u rringrazzja lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista kemm tal-Parlament Ewropew u wkoll tal-Kunsilli Lokali. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' saqajh mal-art u mhux se jimla rasu għax it-triq twila u diffiċli imma tenna li blajnuna ta' kulħadd kapaċi jasal. Komplejajt li l-ħaddiema taċ-ċivil il-Prim Ministru Robert Abela qallilhom li għandhom cushy jobs u mhux jaqdu lin-nies. Qal li l-ħaddiema taċ-ċivil il-Partit Nazzjonalista jgħidilhom biex ikunu moħħhom hemm viġilanti ma jaċċettawx jagħmlu affarijiet li mhux suppost jagħmlu u assigurhom li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' t-tarka tagħhom. Dr. Gregg qal li issa l-Prim Ministru jinsab id-disprat u se jagħmel U-turns kif qal kien għamel fil-każ tal-inkjesta dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija. Il-Kap Nazzjonalista qal li fil-paniku isteriku Abela reġa' qal li se jiddiskuti l-abort. Qal li din it-tattika li tinsulenta lil kulħadd kemm dawk favur u dawk kontra għax qal li l-Prim Ministru uża bħala diversiv. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun bennina ta' konverzazzjoni bejn kulħadd, partit li jixpruna imprendituri onesti u li jara li żgħir ma jitwarrabx. Qal li din l-elezzjoni uriet li l-poplu ma jinxtarax u li dak li hu dritt tiegħu jieħdu u mhux jittallab għalih.